Alex Borg mexxa l-ewwel laqgħa tiegħu tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista minn mindu ħa fidejh it-tmexxija tal-partit. Il-laqgħa saret l-4 fil-5 ta' filgħaxija u kienet deskritta bħala waħda pożittiva. Hawn saret diskussjoni dwar il-ġimgħat impenjattivi li għandu qudiemu l-Partit Nazzjonalista bil-festi tal-indipendenza li qed joqorbu, il-ftuħ tal-Parlament u l-preżentazzjoni tal-baġġit tas-sena d-dieħla. Din il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari segwi l-ewwel laqgħat tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista u tal-Amministrattiv biex bekk il-ħidma tal-partit komplet minnu fih fejn ħalliet qabel l-elezzjoni tas-Sibt. Għall-laqgħa tal-Kunsill Amministrattiv, il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien stieden ukoll lil-Adrian Dalija li kkontesta miegħu l-elezzjoni għall kap tal-Partit Nazzjonalista u tnejn li huma ndirizzaw lill-membri tal-Amministrattiv fejn sostnew li minn din l-elezzjoni kien biss il-Partit Nazzjonalista li ħareġ rebbieħ. Alex Borg u anke Adrian Dalija ddikjaraw li wara kampanja li riflettiet l-entużjażmu ġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista minn issa l-qudiem se jkunu qed jaħdmu flimkien f'ħidma kollettiva biex il-partit ikompli jissaħħaħ.